Merħba magħna Dr. Coravella. Dr. Coravella hija n-notar ewlieni tal-Gvern. Fl-artiklu "Is-sejba tal-Kantilena" ta' Pietru Kaxaro, Patri Fsadni jistqar li ftit kienu dawk l-istudjużi li qalbu sew l-atti ġewwa l-arkivju tan-notara li fihom minjera ta' tarif fuq kull aspett tal-ħajja Maltija u Awċija. Wara s-sejba tal-Kantilena minn Patri Fsadni u Wettinger, in-numru ta' riċerkaturi li jiffrekwentaw l-arkivju żdied. Mela mis-sittinijiet law nista' ngħid li minn l-1987 illum għandna 110 riċerkaturi li huma reġistrati magħna. Barra minn dawn ikun hemm oħrajn li ma jirreġistrawx biex jieħdu l-kopji b'rata mnaqsa, però ġifieri żdied bil-kbir minn dak iż-żmien law u hemm riċerkaturi fuq affarijiet diversi mhux kollha fuq l-istess ħaġa, però anki barranin irreġistraw magħna biex ifittxu fl-arkivi tagħna. X'inhi d-differenza bejn id-dokumenti li jinsabu fi triq Vassalli u l-oħrajn li jinsabu fi triq San Kristofru? Sewa mela, bil-liġi ta' Malta, il-notar irid ikollu barra l-oriġinal tal-kuntratt li jkun għamel u li firmaw il-partijiet, irid ikollu kopja eżatta tiegħu li jagħmelu mingħajr il-firem tal-partijiet kemm jirriproduċihom. Li jridu jinżammu f'post differenti, dana minħabba xi inċendji jew xi traċedja fil-post, ġifieri biex ikun hemm kopja tal-kuntratti. Fl-arkivju ta' Mikolanton Vassalli Street hemm l-oriġinali tal-atti. Fil-waqt li f'Strada San Kristoforo hemm dawk li huma reġistri. Flimkien ma' dawn ir-reġistri insibu wkoll il-bastardelli, x'inhuma u x'inkludu? Mela l-ewwel nett tinduna li huma bastardelli għax fil-waqt li l-volumi tal-kuntratti jkunu ta' daqs notevoli, ġifieri il-bastardelli huma żgħar, ġifieri qishom size dictionary. U huma noti preparatorju li jkun għamel in-notar qabel ma jabbozza l-kuntratt propju, ġifieri mbagħad jabbozza l-kuntratt ikun ra xi jridu l-partijiet, jagħmel in-notes tiegħu. U dak iż-żmien kien hemm il-liġi sqallija in-fors u skont il-liġi sqallija dan ma setax jiddistruġġihom, rid iżommhom daqskemm żamm il-kuntratti oriġinali. Nista' ngħid li l-NARC li hija Notarial Archives Resources Council diġà bdiet tfaħħom fuq database dawn il-bastardelli u meta ikunu lesti ikunu available għall pubbliku. Liema huma l-oqsma ta' studju li jistgħu jistanaw permezz tar-riċerka fl-arkivju tan-notara? Tant hemm affarijiet li għadna ma nafux x'inhu għadhom irridu jiġu skoperti li l-lista qatt ma tista' tkun kompleta, però ġifieri barra ovvjament l-istorja, il-kultura, l-istorja tal-ħajja soċjali, l-istorja ekonomika tal-pajjiż, l-allegatura tal-volumi stess, min qed jistudja l-vapuri u l-merkanzija ta' dak iż-żminijiet, ġifieri għandna anke fuq skjavi, kontratti fuq skjavi, the list is endless, ġifieri hemm minjera fuq ix-studja. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Nirringrazzjak tal-istedina. Waqti imramti